Fil-Partit Nazzjonalista teżisti wkoll inkonsistenza dwar l-investigazzjoni tad-Dipartiment tal-Awditjar Intern fil-każ l-espropjazzjoni ta' proprjetà fi Triq Żekka. Filwaqt li deputati Jason Azzopardi u Rajin Kallus attakkaw investigazzjoni ta' dan it-tip, il-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco tkellem mod differenti fil-Parlament. Huwa sostna li huwa mhux kontra li ssir investigazzjoni interna mill-Gvern, iżda sostna li m'għandix tfixkel dik tal-Awditur Ġenerali. Bl-ebda mod ma hija se timpedixxi jew tkun ta' xkiel għal l-investigazzjoni li għandha ssir mill-gvern. Dwar din l-investigazzjoni tkellem ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat. Fil-Parlament spjega kif id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Interni se jinvestiga l-każ mingħajr ma jkun ta' xkil għal investigazzjoni separata li se jagħmel l-Awditur Ġenerali. Il-Prim Ministru qal li dwar dan il-każ għandu jkun hemm kull skrutinju u indika kif hemm mistoqsijiet li anki hu jrid li jkun imwieġba. Fakkar kif id-Dipartiment tal-Awditjar u l-Investigazzjoni Interna huwa l-istess wieħed imwaqqaf bil-liġi tal-2003 li dan il-Gvern ħalla l-istess. Anke l-Prim Ministru nota l-inkonsistenza bejn il-pożizzjoni ta' Zoppardi u De Marco. Nittama illi l-oppożizzjoni mhux qiegħda tgħid u nieħu l-kelma lura tal-Onorevoli De Marco li mhux dik il-pożizzjoni tal-oppożizzjoni imma dak li għadu kif spjega illum u li naqbel magħha. Iva, illi m'għandux ikun hemm intħil u dak li jsir ikun komplementari u mhux biex wieħed jfixkel il-ieħor. U qed nieħu illi allura l-oppożizzjoni qed tara li dan huwa investigazzjoni illi ħatħallija ssir b'serenità